Dawna ħarilaw il-San Pietru fostna bħed ngħidu flimkien il-kunu nalla t-talba minn San Pietru. Kiela fostna li fil-ħarsa il-nina ta' Ġesu Nisa qalbna d-dima siħa u zijilna bil-ġitum. Nissirna li t-isma witi tqaddis ismek tiġi saltnata kikun li t-midin kif is-sema id-daflaw. Maria bil-grazza l-Indija l-Linija fil-vermenti forse l-nisam bira il-frat tal-Ġustija Ġesu. Gloria dell'Issio e dell'Evangelio dello Spirito Santo. Għal Ġesu nqaddu Spiritu l-ġarrat il-batijiet. Dilna mbagħad bħalek għalisna l-ħtijiet. Sirna li t-tismawit, jgħaddu t-tismek tiġi tal-bnadek ikun li t-tiniet li t-sena jgħatlaw. Maria bil-grazzi l-Indija l-Linija vermenti fost il-nisam bira il-frat tal-Ġustija Ġesu. Sirna li t-tismawit taqdu s-ismek tiġi tal-bnadek ikun li t-midin kif is-sema jgħatlaw. Sirna li Maria bil-grazzi l-Indija l-Linija fil-vermenti fost il-nisa u bira il-frat tal-Ġustija Ġesu. Gloria al-Missio e dell'Evangelio dello Spirito Santo. Xi fil-ħadd xekk il-lodi ħelsek l-anġlu ta' smowit, mill-lewbik ta' tluka ħnisna, mill-fluqat il-fiksijiet. Sirna li t-tismowit li xaqt s-smek biex tal-bnat ikun l-fluqit biex is-sema jgħatlaw. Maria bil-grazzi l-Indija l-Linija fil-vermenti fost il-nisam bira il-frat tal-Ġustija Ġesu. Gloria al-Missio e dell'Evangelio dello Spirito Santo. Lina kaznek najta l-Knisja biex nexxija fit-twemmin. Lina l-kolkom nafik dana taħt rajwiet mawdin. Sirna li t-tismawit tqaddis ismek biex tal-bnadek ikun li t-midin kif is-sema jgħatlaw. Stima li Maria bil-grazzi l-Indija l-Linija fil-vermenti fost il-nisam bira il-frat tal-Ġustija Ġesu. Gloria al-Missio e dell'Evangelio dello Spirito Santo. Viva San Pietro! Tajjeb, dan il-moment, it-tfal ħajkru fjura San Pietru għallat il-fjura le ħażin. Tajjeb, kien għandu il-fjura ħadara. Proset. Mela waqt li t-tfal ħajprezentaw il-fjura ħan nisimgħu l-innu ta' San Pietru mużikat mod modern li din l-inizjattiva tal-grupp Lidja tal-Karaċċa. Il-kantanta li għadha l-Tibezzina li t-tila ta' unuq kappellani tagħna Don Paul Buttigieg u l-arranġament mużikali ta' Siprijan Kassar. Which came in of I and
nieden lill-presidenti biex jagħmlu l-prezentazzjoni tagħhom u stessa ssir Father Peter u ħelfer ieħor ħajkunu qed jagħmlu ġabra u nitrudus il-festa u l-proġetti li għandha l-parroċċa illi tistgħu taraw dwarhom ukoll fil-kwiet illi rċevejtu id-dar. Nirringrazzja l-Presidenti li qegħdin l-ewwel nett wara sentejn naħseb żewġ il-jisbu nazzjonali għana bħalissu għastennija u entużjażmu. Naħseb huwa sinjoni huwa l-festi kollha, kulħadd qed jistenna u kulħadd qed entużjast li fl-aħħar nerġgħu niċċelebraw il-festa. Jekk għandi naqsam sieq illum huwa li nittama li wara l-pandemija xi ħaġa kienu ħadna fis-sens minn ħażin noħolġu tajjeb. Ifisser li dak li normalment konna nibdu granti li konna niġu għal-festa u nsibu kollox lest, meta ħassina nuqqas tal-festa kulħadd ħassina nuqqas. U dan tajjeb ukoll nifhmuh għal mod ta' kif tiġi ċelebrata, tiġi preparata u nlesqu ruħna biex kulħadd ikun jista' jiċċelebra din il-ġimgħa magħna flimkien. Għalhekk tajjeb li ngħidu nieħdu tajjeb minn dak kollu ħażin li jiġri madwarna, tajjeb li nkunu tagħlimna wara sentejn sħaħ il-batejna fihom kulħadd bata bil-mod tiegħu u tajjeb li allura nibdew nagħżlu tajjeb dak li aħna nkunu tnaħħu kollha flimkien anke żewġ flimkien sabiex nkunu tinsalquh propju din il-ġimgħa. Ġifieri tajjeb illi kulħadd igawdi, kulħadd iħoreġ magħna u kulħadd jibda jagħmel il-festa tkun tista' ssir fosthom l-armad u minn hawn ukoll l-okkażjoni se tkun ringrazzja l-kappellan li għamel sena sħiħa jaħdem mhux biss il-ġimgħa tal-festa. Sib żgħir nixtaq nagħmel minn ħatana meta ma nirringrazzja lil kulħadd huwa nixtaq nfakkar li ma tinżammux li ħallina propju fih qabel il-festa tajjeb li nerġgħu niftakru fih kemm kien bniedem li jridu jaħdem, kemm kien jinsisti, kemm kien dejjem għal festa u minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lilhom. Nieħu l-okkażjoni sabiex nirringrazzja fis-snin b'isem laqda mużikali San Pietro fil-Tajlen, nirringrazzja lill-membri u l-Komitat tal-Arte Mużikali San Pietro fil-Tajlen, membri u l-Komitat tas-Soċjetà Filarmonika San Pietro Banda Preservuġa u lilkom kollha se tkunu magħna din il-ġimgħa sabiex jieħdu flimkien pjaċir u niċċelebraw festa fil-onur San Pietro Patron tagħna. Viva San Pietro! Min-naħa tagħna Ġabġa speċjali li anke ma' 6 minuti biex ta' li għadda għalna posma bisja il-dafa fil-testu ta' ta' San Pietro u dikinara minnu festa kbira li Malta kollha ma' għadden festa kbira mill-Servuġa. U ta' mhux biss il-ġerdu ma' ċillu għallu kont impressjonat l-aħħar naħar li ġorna għallu kienu mhux biżgħet u dan mertu għall-laqda u l-fratelli tagħna bejna bejnietna bejn bħala preċedenti tagħna ukoll għal Fernand Kleru għall-Kunsill Italja u Costa ħadet Musikiera li naħdem flimkien biex inkomplu naqdu biżgħet fuqha mmexxuha l quddiem. Li huwa suq huwa li issa ġara bejna festa wara ħafna ta' preżentejna li festi esterni u ħadir li importanti li jgħattu għamlu il-Bellex, u għasatir li għamlu marċi, għamlu l-ħar, għamlu l-ħar, programmi muzikali, għamlu programmi, muzikali, il-faħadu għalija. L-importanti huwa li għamlu għamlu għaddektis nidirfu, u nferħu għamlu għamlu tijaj, il-kulċu ma jgħamlu il-plaċir, u għamlu il-plaċir il-kulċu. Nisja l-soċieta u komitat tijaj, biex tisnadura għasta tajba, anka l-President del-Komitat, membri u għamista Tajlen, il-President Appellahu Kleru, il-Kol il-Konsil Lokali, il-Grupp tal-Armar u tal-Kolla, il-Speċjalità il-ħafna drabi il-Konsil Lokali biex juqgħu
Miru, u dak il-ċemot jew u dak il-senta f'għom biex il-festa għal-fakru tana San Pietru il-Fidġes. Jena għaddu għaddu ħattu festa tajba u fil-kwa San Pietru. Grazie Presidenti, grazie tal ġenerosità tagħkom, għawek il-preżentazzjoni il-fit tal-festa. Ekxalċar il-fit qasida, u lekk tistgħu żewġ Presidenti la sentejn istennew illi tiġi il-ġurnata sabiħa li mill-ġdid ikunu hawn it-trejn ittaraw l-istatwa ta' San Pietru ħarġet. In-realtà tistafu l-istatwa ħarġet meta l-għajna fostna lill-Papa Franġisku. Fekk il-nota li kelli nitkellem għawek għarġi. Facebook rajt kont meraviglius li tibdet waħda mera mill-karroċċa li skorra t-tibbix nixal copyright. Illi għalet għalet laqatli illi aħna aktar mill-Knisa tal-ġebel, il-Knisa bħala komunità li tilqala fiħdana. U rrit li trazza binta meta ġi il-Papa Fosta, forsi tiftakru konna skjerati għawek, u dakinhar bejnietna ma kienx hemm differenzi, qatt m'għandu jkun hemm differenzi, imma konna poplu wieħed qed tistennew lil Pietru. U din għalet hekk bil-mara, l-akbar raġuni ta' dan ir-ritratt huwa riflessjoni ta' għaqda li wassal. U nispera li jkun l-awgurju li din il-festa tfakkarna bħal dejjem li aħna raħal wieħed u l-impiti u l-firda m'għandhomx post dan ir-raħal uniku tagħna. Kien il-posta ntaqtitni u tanti vera li aħna raħal uniku niċċelebraw festa waħda mawdi fl-imkien. Festa maquda u festa għal kulħadd. Il-Papa dejjem jira ta' dik il-kelma għal kulħadd. Illi bħalma fi żmien il-Covid badejja fl-imkien għalla ħares. Issa li għandna l-okkażjoni meraviljuża tal-festa tal-Patuna fis-Sala ma niċċelebrawx fl-imkien. Kulħadd, mhix il-festa ta' dak, mhix il-festa ta' ieħor, hija l-festa ta' kulħadd. Aħna għalina tiftafu ma jdiskux barranin, aħna kollha poplu wieħed, il-poplu ta' Unitalla, u żgur li l-festa tiġi għalina ħsiba differenti minna, tiġi għal min huwa minn reliġjon differenti, minn pajjiż differenti, imma issa jekk fasta u din sabbuġi daqsta. U anke għal min ikun magħna f'dawn il-ġranet minn inħawi differenti. Ninnawgura li jkollna festa meraviljuża kif żgur li se nagħtu għal kulħadd, għalina kollha. Festa waħda li taqgħodna fl-imkien. Viva San Pietru apposta!